l-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' Sant'Angela Merici li twildet f'Desenzano fl-istat ta' Venezia għal-ħabta tas-sena 1470. Kienet terzjarja Franċiskana, ġabret anki tfajlet magħha biex ħarġithom fl-opri tal-karità. Imbagħad fl-1535 waqfet kongregazzjoni ta' reliġjużi nisa magħrufa bħala ta' Sant'Orsula biex jiddedikaw ruħhom għal tfajliet fqar biex jirabbuhom fil-ħajja nisranija. Mietet fis-sena 1540. Aħna ringrazzjaw lil Alla ta' dawn l-eżempji sbieħ, xhieda sabiħa ta' Sant'Angela illi turina kemm hu sabiħ meta naħdmu aħna b'dan l-ispirtu ta' mħabba fil-formazzjoni, fl-edukazzjoni, anki fl-opri tal-karità. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraħ din il-quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej lil Verġni Sant'Angela Merici ma tiqaf qatt tirrikmandana li ħniena tiegħek biex fuq l-eżempju tal-imħabba u l-għaqal tagħha jiseħħilna nħarsu t-talim tiegħek u nistqarruh bl-imġiba kollha tagħna. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, ftakru f'dawk l-ewwel jiem. Lanqas biss ilħaqtu ddawwaltu bit-tagħlim li ma ġarrabtux bis-sabar taqbida ħarxa. Lil xi wħud minnkom għamlu minnhom spettaklu bit-tajjir u ħbit quddiem kulħadd. Oħrajn minnkom kellkom jaqsmu x-xorti ta' dawk li sabu ruhom f'dawn il-provi. Għax tassew intom ħadtu sehem fid-dbatijiet tal-priġunieri u fraħtu meta serqulkom ġidkom għax tafu li għandkom ġid akbar li jibqa' għal dejjem. Tarmux mela il-fiduċja tagħkom għax din iġġib magħha ħlas kbir. Tassew li teħtieġu s-sabar biex tagħmlu r-rieda ta' Alla u tiksbu dak li hu wiegħed. Għax ftit ieħor, ftit ħafna u dak li għandu jiġi ma jdumx ma jiġi. Il-bniedem ġust tiegħi jgħix bil-fidi, imma jekk jerġa' lura jien ma nitaxxaqx bih. Iżda aħna maħniex minn dawk li jerġgħu lura biex nintilfu, aħna minn dawk li jemmnu biex insalvaw. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej l-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Ngħidu flimkien is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek
Afda fih u jagħmelu. U juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar. Ngħidu flimkien is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Il-mulej isaħħaħ il-mixi tal-bniedem, iwettqu u jitaxxaq bitriqtu. Jekk jaqa' ma jmurx għal tulu fl-art, għax il-mulej iżommlu idu. Ngħidu flimkien is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-ken tagħhom fi żmien l-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom il-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu. Ngħidu flimkien is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla, is-saltna ta' Alla bħal meta raġel ikun xeħed iż-żerrija fl-art. Rieqed jew imqajjem bil-lejl jew binahar, iż-żerrija tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minnha nfisha l-ewwel il-barma, imbagħad iżbula, imbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott isir malajr il-bidwi jmittidu għal-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal, ma xiex sejr inqabluha s-saltna ta' Alla jew bliema parabbola nfissruha. Isa żerrija tal-mustarda, din meta tinżera fil-ħamrija iliċken fost iż-żrieraħ kollha fuq l-art. Imma wara li tinżera tikber u ssir l-akbar waħda fost ix-xejjex kollha. U toħroġ frijej wisejn hekk li la safar tal-ajru ikun jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna parabboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma u mingħajr xi parabbola ma kienx ikellimhom. Imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tinbet u tikber. Hekk jiddeskrivi Ġesu iż-żerrija illi raġel ikun tefaħħa fl-art fl-Evanġelju tal-lum skont San Mark. U jżid xi ħaġa oħra Ġesu li din tinbet u tikber bla ma jaf kif. Ir-raġel ma joqgħodx fejn iż-żerrija biex jara naqra x'qed tagħmel, għax iż-żerrija tinżel isfel fil-ħamrija u ma jarajx iżjed tindifen. Imma fil-fatt tkun qed tinbet u tikber u permezz ta' hekk tista' ukoll tagħmel il-frott. Din il-parabbola li għal Ġesu insibuha biss fl-Evanġelju skont San Mark. U hawnhekk Ġesu qed jitkellem fuq diversi affarijiet li huma ta' għajnuna għal ħajja tagħna. L-ewwel ħaġa qed jgħid kemm huwa importanti li aħna nagħtu l-kontribut tagħna għas-saltna ta' Alla li naħdmu. Dan ir-raġel xeħed iż-żerrija fl-art biex din tista' tinbet u tikber. Kieku ż-żerrija baqgħet ġo pakkett jew inkella ġo kexxun, qatt ma kienet tista' tikber u tagħmel il-frott. Allura l-ħidma ta' dan ir-raġel kienet importanti. U Ġesu qed jgħid hekk ukoll fis-saltna ta' Alla l-ħidma ta' kull wieħed u waħda minnha hija importanti, irridu nagħtu s-sem tagħna
u ma nistgħux nistennew minn Alla dak li suppost nagħmlu aħna. Imma aħna għandna nagħmlu dak li għandna r-responsabbiltà li nagħmlu. But Ġesu qed jgħid hawnhekk f'din il-parabola xi ħaġa wkoll sabiħa ħafna l-ħajja tagħna li qed jgħid min ikabbar iż-żerriegħa u Alla li jkabbar kif ifakkarna wkoll San Pawl mhux aħna li nkabbru ż-żerriegħa. U Alla li jagħmel dan u jagħmel dan. Innutaw iż-żerriegħa fis-skiet, fil-kwiet, bla ħafna storbju. U qed jgħid Ġesu hekk taħdem is-saltna ta' Alla. Is-saltna ta' Alla taħdem bis-sehem ta' diversi nies imma l-aktar bis-sehem tagħhom fil-ħajja ordinarja, fis-skiet, fil-kwiet, bla ħafna fanfaronati, bla ma wieħed jiġbed l-attenzjoni fuq innifsu, hemm tkun qed tikber is-saltna ta' Alla u tista' tagħti l-frott. U b'dan mod illi fl-aħħar mill-aħħar iż-żerriegħa tagħti l-frott u b'dan mod ukoll li fis-saltna ta' Alla ikun hemm il-frott. U nistgħu ħansemmi eżempju jiena kemm ġiet isir fi ħdan il-familji propju fil-ħajja ordinarja ta' kuljum. Fejn ħadd li falla ma jkun jaf x'qed isir u b'dan mod tinbena s-saltna ta' Alla bil-ġid li jsir fis-skiet fil-kwiet. Ġesu jgħid parabola oħra. U l-parabola l-oħra nsibuha wkoll barra f'San Mark, f'San Mattew u San Luqa li hija l-parabola taż-żerriegħa tal-mustarda li biha qed jgħid Ġesu ħarsu lejn din iż-żerriegħa tal-mustarda li jgħid Ġesu l-iżgħar li ċken fost iż-żrieħ kollha fuq l-art. U verament min ra żerriegħa tal-mustarda jaf kemm hija żgħira. U qed jgħid din wara li tinżera tikber u ssir l-akbar waħda fost ix-xejjex kollha. X'qed jgħid Ġesu? Ara s-saltna ta' Alla kif tikber ukoll. B'xi żgħira, b'xi ċkejkna, Alla iż-żgħir u ċkejken jibdlu f'xi ħaġa tassew kbira u ta' ġid. Aħna kultant infittxu dak li jagħmel straordinarju, dak li huwa kbir hekk, anke l-kliem tagħna kultant superjuri, dominanti, hekk isu dawn l-iktar jagħmlu ġid, mentri Alla jażel iċ-ċkejken iż-żgħir u jibdlu f'xi ħaġa tassew kbira bħalma jagħmel miż-żerriegħa tal-mustarda. U għalhekk irid li aħna napprezzaw anki dawk l-affarijiet li huma ċkejknin u żgħar. Kultant issib min jgħid ħansemmi eżempju, pereżempju jiena x'nista' nagħmel jiena? Jiena qiegħed fih ta' sodda marit jew marida, x'nista' nagħmel? Jew anzjan jew anzjana s'għadda żmien. Anki bit-talb fis-skiet billi toffri tbatija tidher ħaġa żgħira insinifikanti. Għal Alla mhijiex żgħira dik, ċoe jieħu dak li għalina jidher żgħir u jibdlu f'xi ħaġa tassew kbira u ta' ġid. Ara x'lezzjoni sabiħa l-ħajja tagħna jagħtina Ġesu llum fakkarna li mhux aħna li nkabbru s-saltna ta' Alla ma' Alla li jkabbar is-saltna tiegħu permezz ta' ħidma li ssir fis-skiet u fil-kwiet speċjalment u li permezz tal-ħidma ta' Alla dak li hu ċkejken jibdlu f'xi ħaġa tassew kbira u ta' ġid. Jew nitolbu l-mulej llum speċjalment nitolbuh bit-talba tal-missierna li ngħidu f'kull quddiesa meta ngħidu aħna tiġi saltnatek ħan niftakru kif bliema mod tiġi is-saltna ta' Alla kif spjegana Ġesu u nixu dejjem bi gratitudni lejn Alla li huwa hu
li jkabbar u li minn żerriegħa ċkejkna joħroġ il-frott u frott li għamel tas-sew ġid. Ressu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għamil mulej li aħna narfu nagħtu is-sem tagħna dak li inti tixtieq minna biex tikber is-saltna tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jiena mulej biex dejjem napprezzaw dak li hu ċkejken, dak li hu żgħir, imma dak li huwa kbir f'għajnejk u li permezz tiegħu inti tagħmel ħafna ġid nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' Sant'Angela Merici llum nitolbu għal dawk kollha li jiddedikaw ħajjithom fil-ħajja konsagrata u speċjalment għal ġid tal-foqra u fl-edukazzjoni wkoll nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex jirċievu l-għajnuna li jeħtieġu u tgħinhom fid-tbatija tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajna, postijiet oħra li huma mifnija bil-vjolenza, nitolbu biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna dejjem inħarsu u nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mnidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li tkun taġid talina din l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex nitnattfu mill-modi tagħna u fuq l-eżempju tal-Verġni Sant'Angela Merici niġġeddu nitqawwew għal ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsegraw ruħhom mal-Kristu minħabba s-sadna tas-smawiet jixraq infaħru lilek għall provvidenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija int terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu u dduqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna.
Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewt u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, ma' Sant'Angela Mariġu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħadi għalina, ma tdaħħalniex fit-tiġrib, seħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn tnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf tal-Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini mulej, toftomna mill-ħwejjeġ kollha li jgħaddu biex fuq l-eżempju tal-Verġni Sant'Angela Merici nħobbuk dejjem iżjed b'imħabba safja fuq l-art u naslu fil-għena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Offru dan ir-Rożarju għal dawk kollha li qegħdin isegwuna minn postijiet differenti fid-dinja, għal familji tagħhom, għal ħtiġijiet tagħhom speċjalment fejn hemm anki mart u sitwazzjonijiet diffiċli. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, ħuġġena l-erwieħ kollha,
u għin id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sira Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għere l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanniex it-tiġrib iżdeħlisna mid-denja minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, ħuġġena l-ewwel kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sira Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanniex it-tiġrib iżdeħlisna mid-denja minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi memmija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn.
Sima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dubietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semmi ta' fl-art. Ħobżnata kuljum matina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semmi ta' fl-art. Ħobżnata kuljum matina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulej miegħek inberkinti fost in-nies anpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiżat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulimija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulimijak imbirka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva.
Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnien tiegħek tal-ħniena u urina wara dan għattru framment il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid kif fis-sema ta' fl-art. ħobżnata kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom ma' mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jidifuqhom. Jistriħu ma' fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Malla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħnina. Itlopa Om lina. tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om it-tama. Itlopa lina. Om liżjed safja. Itlopa lina. Om liżjed nadifa. Itlopa lina. Om blateba. Itlopa lina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Om tal-aġeb. Itlopa Om lina. tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok aqal. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħniena. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mera ta' qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib tas-sema. Itlopa lina. Kewba ta' filgħodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Kien tal-midinbin. Itlopa lina. Farax tal-migranti. Itlopa lina. Farax tal-immiktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażin għalna nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost tajja tas-sema itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp slim għalik ħarries tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-Ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp,
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Sant'Angela Merici, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtina tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħpetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.